Waqt iż-żjara tiegħu fi Brussell għas-Summit Ewropew il-Prim Ministru Joseph Muscat żar dar Malta li hija l-ambaxxata ta' pajjiżna fi Brussell iltaqa' u tkellem mal-istaff immexxi mir-rappreżentanta Maltija għall-Unjoni Ewropea Marlene Bonnici. F'diskors qasir li għamel lill-istaff Joseph Muscat qal li l-impjegati f'dar Malta huma rappreżentanti tal-poplu. Minkejja l-bidla fl-amministrazzjoni dawn il-ħaddiema jistgħu jħossuhom liberi li jibqgħu jaħdmu għal pajjiżna b'mod normali għaliex gvern ġdid lest jaħdem ma' kulħadd. Kull ma nitlobkom għal Joseph Muscat hija lealtà bla kundizzjoni mhux lejja imma lejn il-gvern li jirrappreżenta lil poplu Malti wawċi. Wara din iż-żjara f'dar Malta mbagħad il-Prim Ministru attenda għal laqgħa tal-Partit tas-Soċjalisti Ewropej illi ssir qabel kull summit. Hemmhekk huwa ġie milquh mill-President Sergej Stanishev. F'kumment qasir lil ġurnalisti barranin qabel daħal għall-laqgħa, Joseph Muscat qal li hemm bżonn ta' sens komun fil-politika ekonomika fl-Ewropa. Tmexxija serja tal-finanzi iżda mhux tfixkil għat tkabbir ekonomiku. Economic growth is a priority for the creation of jobs, especially for young people. But is it possible to Yes, it is. Yes, it is. combine that? Yes, it is. And we are convinced that we can manage to do so in the very near future. Waqt il-laqgħa l-mexxejja soċjal-demokratiċi qablu li fis-summit jużaw l-influenza tagħhom biex ikun żgurati li l-konsolidazzjoni fiskali issir b'mod li ma twassalx għal tensjoni soċjali. Sergej Stanishev qal li l-Unjoni Ewropea imxiet wisq veloċi fuq il-miżuri ta' awsterità, sitwazzjoni li twassal biex il-gvernijiet jitilfu l-kontroll u l-piżijiet jintefgħu fuq iċ-ċittadini. Li għandna bżonn għal Stanishev hija politika ekonomika bilanċjata li tiffota fuq il-ħolqien tax-xogħol, it-tkabbir ekonomiku u l-investiment. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' wkoll mal-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy. Matul il-laqgħa saret enfasi fuq il-kontinwità li se jkun hemm fil-politika Maltija dwar l-Ewropa u fl-istess waqt il-bżonn ta' Ewropa aktar soċjali. Temi oħra diskussa bejn Joseph Muscat u Herman Van Rompuy kienu l-immigrazzjoni illegali, l-enerġija u s-sistema ta' tassazzjoni Ewropea. Van Rompuy min-naħa tiegħu awgura lill-Prim Ministru Malti għar-riżultati li kiseb is-sibt li għadda.